Meta nhar l-erba' l-Parlament iltaqa' l-aħħar darba fil-Palazz tal-President għamel dan b'approvazzjoni ta' liġi storika dik dwar l-identità tal-ġeneru. Iżda tul is-37 sena li l-Parlament iltaqa' fil-post kienu bosta tal-mumenti storiċi. Tkellimna mal-istoriku tal-Parlament il-Professur Godfrey Pirotta dwar il-bidla fi żminijiet. Jispjega kif l-argumenti sħan naqsu fl-intensità tagħhom b'kuntrast m'episodji fil-passat. Għanna anki incident meta il-kap tal-Pulizija Malta kien mar iwieġeb kap tal-Oppożizzjoni dak fil-Qadami għaliex waqt li qed jisma' il-Parlament da semmieħ u mar jieħu sodisfazzjoni. Iżda fl-istess ħin l-istoriku tal-Parlament jikkummenta li r-rispett bejn iż-żewġ naħat naqas ħafna. Jikkummenta kif inkisru ċerti regoli bl-Speaker tal-Kamra ikollu jirreferi għall-azzjonijiet jibsa. U wkoll li bħalissa għandna żewġ każi ta' ksur ta' privileġġ li ma kinux iseħħu kieku r-regolamenti ġew osservati. Pirotta qal li fil-passat meta membru parlamentari kien jagħmel allegazzjoni li ma jistax jissostanzja kien jirtira. B'eċċezzjoni waħda fejn l-eks deputat nazzjonalista Carmelo Mifsud Bonici spiċċa l-ħabs għax ma rtirax allegazzjoni. Ftit tal-ġimgħa oħra l-membri parlamentari se jkunu qed jiltaqgħu f'bini ġdid li sewa miljuni kbar ta' euro. Iżda kemm kien intefaq għax-xogħol fuq il-Kamra b'siġġiet vjola fejn kien jiltaqa' l-Parlament dan l-aħħar. Il-flus bażikament ma ġieħ xejn għaliex kemm l-amara u l-affarijiet id-dekor tal-Parlament ġie mħallas mill-Gvern Svediż bħala rigal u anki il-perit Richard England kien mitlub jagħmel dan ix-xogħol mingħajr ħlas. Il-perit Renzo Piano jargumenta li bid-disinn il-ġdid tal-Kamra fejn se jiltaqgħu d-deputati jrid jitwassal messaġġ tanqas konfrontazzjoni. Iżda l-istoriku tal-Parlament mhux konvint. Edja personali tiegħi, sa mhux fuq barra li ma jogħġobniex tal-Parlament, ma anki fuq ġewwa nara li kif li jisuġi arena l-Parlament minn ta' żmien ir-Rumani fejn għandek il-membri parlamentari ġo ħofra, ġo l-arena u l-strangers ikunu hemm fuq.